Il-minuta tibda issa. Selina Xerri, artista. X'inhi l-ikbar sfida li sibt waqt li taħdem mal-AI? Naħseb l-ikbar sfida li kellna aħna kif bdejna nirrankaw naqra ħarġu dalli mid-Journey Stable Diffusion u aħna kellna nistennew sakemm li ma joqgħod naqra biex inkunu nafu li ma tools nistgħu nużaw sa fejn nistgħu naslu. Għax kien jinvolvi s-suġġett? Meta jiena kont għamil sentejn nistudja l-AI, kont indunajt li l-AI għal-għal jisir jipproduċi images ta' artist, ċerti affarijiet bħal l-emozjonijiet u l-affarijiet li jkun għaddej minnhom l-artist ma jistax jirreplikom. Allura għadna kif ħan għal-muamlu dal-affarijiet. U għaliex taħseb li n-nies qed jinterpretaw l-AI b'mod negattiv? Qed jibżaw li il-robots b'xi mod jew jiġu jaħdulhom xogħolhom. Però żverità hija li history is repeating itself, għax il-bniedem dejjem mexa l-qudiem. Ma tistax tibża minn dan il-pass ġdid. Il-bniedem huwa kreattiv, qegħdin irbut ħafna mill-AI jista' jkun kreattiv daqs il-bniedem li jridu jitalmu n-nies hija kif jistgħu jużaw dawn it-tools, ma mhux jużaw lilha biss, using it ethically.